kuntenti iżda mhux sodisfatti. Din hija reazzjoni tal-avukat Giulietta Galli li rrappreżentat il-ħaddiema tat-Tarzna u l-familji tagħhom il-ħamis rebħu każ kontra Malta quddiem il-Qorti Ewropeja tad-drittijiet tal-bniedem. F'dan il-każ l-awtoritajiet Maltin instabu ħatja li naqsu milli jipproteġu l-ħaddiema tat-Tarzna mill-perikli tal-asbestos. Kuntenti iva, l-imma hija l-ammont ta' kumpens għaliex dawn it-tip ta' każijiet il-kumpens li jingħata ħafna drabi jkun wieħed simboliku. F'dan il-każ il-Qorti talbet il-Gvern Malti jħallas lill-vittmi total ta' 226,000 euro. Dan it-tip ta' kumpens jingħata bħala simbolu lill-vittmi tal-li kellhom raġun fil-kwistjoni, iżda mhux neċessarjament jirrifletti d-danni li jsofru l-vittmi, bħalma qed tisħaq l-avukat li ġara f'dan il-każ. Il-vittmi għandhom 3 xhur biex jeżaminaw il-każ u jikkontestaw is-somma li ngħatat bħala kumpens. Għadni qed nara l-options kollha x'jista' jsir mhix xi ħaġa faċli. Ħankun qed neżamina fil-jiem li ġejjin fil-fond u minn hemmhekk nara x'ikun nikkonsulta mal-klijenti tiegħi u nara xi tkun l-aħjar ħaġa li nista' nagħmel. Is-somma totali ta' 226,000 euro trid tinqasam bejn dawk kollha li fetħu l-każ. L-akbar sem dak ta' 30,000 euro ingħata lill-armla tal-ħaddiem li miet kawża ta' kanċer malin. Il-kumplament se jinqasam bejn 20 ċittadin ieħor involuti fil-każ. Dan kien l-ewwel każ li fih il-Gvern Malti instab ħati mill-Qorti Ewropeja tad-drittijiet tal-bniedem li naqas milli jaraf lill-ħaddiema dwar ir-riski fuq il-post tax-xogħol.